Biex jagħmel ir-rapport tat-telfa il-Partit Nazzjonalista ħatar lill-avukat Fenek u 4 persuni oħra. Wara ġimgħat jiltaqgħu ma' diversi esponenti u attivisti tal-Partit Nazzjonalista għamlu rapport voluminus u minnu kienu pubblikati biss partijiet. Dan fuq deċiżjoni tal-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil u dawk ta' madwaru. Issa minn fost dawk li kitbu dan ir-rapport hemm min qiegħed iqajjem id-dubji dwar kemm fil-fatt ir-rapport qiegħed ikun attwat. Dan minkejja li eventwalment Fenek inħatret bħala President tal-Partit Nazzjonalista u hija waħda minn dawk ta' ġewwa fil-klikka ta' Simon Busuttil. Simon Merċieqa, opinjonista b'simpatiji ċari lejn il-Partit Nazzjonalista, qal li jaqbel il-Partit Nazzjonalista ma jagħmilx rapport dwar it-telfa tal-Parlament Ewropew u qal dan fil-programm Realtà. Jekk xejn, jgħid Simon Merċieqa, il-partit għandu jħares lejn ir-rapport tal-elezzjoni ġenerali. Simon Merċieqa kien fost il-5 li kitbu dan ir-rapport. Tħoss li l-Partit Nazzjonalista kellu jagħmel rapport dwar dan ukoll? Kelli jagħmel rapport jista' jagħmlu. Le ma x'inhu l-opinjoni tiegħek? Tħoss li kellu jagħmel rapport jew le? U x'inhu l-opinjoni tiegħek li kap tal-Oppożizzjoni qed jgħid li ma hemmx għalfejn jagħmel rapport? Ara fuq dal-punt naqbel bihom m'hemmx għalfejn jagħmel rapport. L-ewwel ħaġa li jagħmel tmur jaqbad dak ir-rapport jibda jatwaħ. Iktar minn hekk Merċieqa jagħmel id-dikjarazzjoni skjetta li jekk kien hemm partijiet mir-rapport li xi ħadd ta' kasom għamel dan b'mod ħażin. Qiegħed fis-sitwazzjoni li qiegħed fil-verità ma ġiex attwat u fejn ġie attwat rasu l-isfel. Forsi tkun żbukkat, ma dik hija realtà.